Aziz telespettaturi, il-lejla tajba insemmulkom nilqgħukom għal oħra tal-Kumitat. Grazzi tal-inqattu magħna għal dawn ħames minuti li ġejjin qabel l-aħbarijiet ta' tmienja. Ħaj. Tara mbagħad, għax niżbel mbagħad. Ara ma tibdix inti bil-ħaj tassa. Palmed nilkom fil-laqgħa li għaddiet, is-suġġett ewlieni li ħanitkellmu llum u li naf li jinteressa ħafna minnkom huwa il-festi. U għalkemm l-istaġun tal-festi ġie fit-tmiemu xorta waħda naħseb illi għandna ċans u għandna ntuħ lok importanti biex niddiskutu dan il-fenomenu tant importanti mill-kultura tagħna l-Maltin. Fadal taċ-ċintura tal-gudja. E vera biex naqri staġun vera. Però dan huwa poplu li jħobb jiċċelebra fuq kollox. Jekk pereżempju ħallitna l-kunjata, niċċelebraw! Tisimha tiegħek. Tista' tgħid li f'kull raħal jew belt tagħna niċċelebraw festa tnejn tlieta jew anke ħamsa. Iżjed raġunijiet biex niċċelebraw. Jew inkella biex insiru. Ovvja li hekk kont tgħid. Le, kont ħanajt ħażin għaġeb anzi. Viċin. Le. Kważi, konna viċin, ejja. Il-ħafna soċjetajiet tal-banet li għandna f'Malta jagħmlu wkoll ħafna ġid b'mod volontarju, jiġifieri proset lilu. U dawn is-soċjetajiet mhux biss irewmu nies tajbin immens fil-mużika, imma jrewmu ħafna nies iktar b'talenti fosthom fil-ħjata, fl-arti, fl-armar, fil-lob tan-nar, jiġifieri kompluti. U daw tal-aħħar li semmejt intember tal-lob tan-nar ikunu kritikati inkollu. U ma jeżist l-ebda riklam ta' Malta li ma jkunx fih xi murtal tal-kulur jifta. Imma rridu nammettu li jkun hawn minnhom illi jesaġeraw ftit mhux ħażin. Minnhom jeżaġeraw anke biex jerfgħu l-istatwa titulari bdew ħalsu flus. Isma jinek iridu jerfgħuni mhux se nżommilhom eluf ta' samijiet naqogħdu. Isma, san keċik il-barra. Kemmik jisħat twaqqafni fuq kollox. Isma, il-komment jew kien tiġi ġata, però ċajta tiegħek. Iva, ma tlisni prova nara li ċajta fim taf kif nagħmel daqsxejn iktar. Imma insomma, ngħidu x'ngħidu, il-festi kulħadd jistennihom. Imma tieħu pjaċir jien isqarru wkoll, tieħu pjaċir meta tara ċertu soċjetajiet pereżempju jieħdu stand fuq l-ambjent bħal pereżempju dan is-sajf rajna ħafna soċjetajiet speċjalment fil-festi illi jiddeċiedu ma jużawx bżieża. Irħula oħra pereżempju li ħadu inizjattivi fil-festa li t-tiżjin tagħhom ma jkunx ta' ingombru jew għal xi pusher jew għal xi wheelchair jew għal nies oħra li forsi għandhom aċċess limitat. Bravi. Proset. U kultant nistaqsi dawn il-qaddisin kollha illi aħna u Malta tant huma għall-qalbna. Tajt ikunu jafu li aħna u Malta għandna din it-tip ta' hekk grinta kbira lehom flokedin jirilassaw u jgawdu il-ħajja ta' dejjem. Pereżempju jiena xi kultant l-immaġina, pereżempju ħodu ħall-qormi, hemm San George u San Bastian. Illi wara l-marċ tal-ħamis, per eżempju, li jisir marċ kbir, San Giorgio forse fuq San Bastian, jgħidlu rajtom, xadhom kemm għamluli. Mbagħad ġimagħtejn wara l-issir il-festa kbira ta' San Bastian, imur fuqu u jgħidlu palma jagħmlu lili, ma jagħmlu lek għatli. Timmaġinawhom daw! Vera. Imma waħda tipika i meta jkollok raħal, per eżempju, jew diversi irħula, illi jġeldu Santa Maria. Ma San Giuseppe. Ma allura, billi argumentaw, mux bħal kull koppja oħra miż-żewġa. U inti bħalek x'taf fuq il-miż-żewġa. Vera, mhux miż-żewġ. Appik, tal-waqt inħabbara. Stonku, ħafna ħsara. Ħażin jekk għandek ħsara fl-istonku, oħraġ il-barra fil-każ. Grazzi tal-li kontu magħna għall-programm ieħor għall-laqgħa oħra tal-Kumitat. Ekku għandna ser naġġornaw u nerġa' nintaqgħu magħkom għada fl-istess ħin. Narak. Bye! Var? Qatt ma l-var?